Is-solitudni. Sitwazzjoni li fid-der ma tagħtix fil-għajn, iżda fil-verità taħkem l-imħuħ ta' wieħed minn kull 4 persuni f'Malta. L-effetti ta' din is-sitwazzjoni joħorġu partikolarment fi żmien il-festi u jfeġġu l-aktar fost l-anzjani u anki ż-żgħażagħ. Spjega dan ma' One News il-psikologu Dr. Nicolas Briffa kif irrefera għal stħarriġ riċenti illi sar f'pajjiżna. Ġewwa pajjiżna persuna minn kull 4 tħossha weħida. U l-iktar nies li huma suscettibbli li jħossu il-loneliness huma propju żgħażagħ kif ukoll l-anzjani. Spjega wkoll għaliex f'dawn iż-żminijiet ta' festi is-solitudni taħkem l-imħuħ ta' dawk kollha illi jinsabu waħedhom. Il-miliet għal ħafna nies ifisser ġabra, ifisser żmien fejn jiltaqa' mhux biss mal-familjari li ilu ma jara, imma kif ukoll il-ħbieb li ilu ma jara. U allura meta f'daw iż-żminijiet xi ħadd propju ma jkollux il-min jiffrekwenta, wieħed jiġi iktar konxju ta' din il-problema ta' kemm jinsabu jħossu waħdu u ta' kemm in-nuqqas ta' konnessjoni qed jaffettwaw ukoll il-kuntentizza tiegħu u kif ukoll is-saħħa tiegħu. Aċċenna wkoll għall-midja soċjali kif dawn iż-żminijiet kulħadd ixerret ritratti u filmati minn festini ta' ċelebrazzjoni u kif dawn jistgħu jkunu il-melħ fuq il-ferita għal xi ħadd li jbati mis-solitudni. Mod speċjali fil-miliet kulħadd speċi jippostja li qiegħed mal-ħbieb, qiegħed propju miġbur u fil-familja, eċċetera. U kultant jiena naħseb li importanti li mmorru back to basics ukoll li kultant li tuża ħafna il-midja soċjali fi żmien il-miliet jista' jkun jew għal ħafna nies li jaqsmu magħna li jkun iżjed ta' xkiel. Mistoqsi x'jista' jsir biex din il-kundizzjoni tiġi miġġielda, Dr. Briffa sostna illi anki sempliċiment telefonata lil dawk li jkunu waħedhom tista' tgħin ħafna. Kemm huwa sabiħ, kemm huwa importanti li we reach out, li f'dan iż-żmien mhux biss inkunu karitatevoli permezz tal-flus u ġejja l-istrin huwa tajjeb li aħna nikkontribwixxu, imma kultant huwa sabiħ u iktar fejjiedi li aħna nikkontribwixxu permezz tal-ħin tagħna u tal-preżenza tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.